Kultant ġieli saqsuni anki tfal jgħidu li pereżempju għaliex tikteb. It-tweġiba tiegħi ħafna tkun għax ma nistax ma niktibx. Ġifieri inti għandek din Għax hija din il-ċerta ħerqa li tikteb. Xi ħaġa li timbuttak illi ngħid tal-jiena nħossni posti meta qed nikteb. Meta nagħmel żmien m'iniex nikteb, li ħafna drabi nkun qed naħseb ta' qed nippjana qed nirriċerka forsi. Meta dak iż-żmien jekk ikun żmien wieqaf, naħoss għandi xi ħaġa nieqsa. Jiena m'iniex komplut. Ikun komplut meta nikteb. L-isbalji kollha li tagħmel, l-affarijiet li ma jissodisfawx dejjem, ġieli tispiċċa tikteb u tħassar dak li tkun ktibt. Da rikord ngħidilhom jiena l-iktar għodda li għandi siwi għalija hija l-paper basket. Illum għandna l-buttuna tad-delete. Ekku. Għaliex ma tridx taċċetta kollox, anzi trid tikteb ħafna imma minn dak li tikteb iżżomm ftit. Jien ngħid kill your babies and paint your masterpiece with their blood. Kattiva ma veru ekku. Ekku. Speċa dak il-read drafting u l-editing naħseb huwa parti ferm importanti ta' kull biċċa xogħol letterarja u naħseb anka ħwejjeġ artistiċi oħrajn. Jinteressani il-writing process tiegħek. Kif tibda? Fis-sens, pereżempju naf li King jibda billi ġiel il-karattri jitkellmu. Jiena nħobb niplotja. Inti x'inhu l-proċess tiegħek? Interessanti, John, li qed tistaqsi li din għaliex kull kittieb għandu proċess differenti. U m'hemmx wieħed aħjar minn ieħor. Ifraw kittieba li jgħidulek ikollhom idea pjuttost vaga, jibdew jiktbu u jaraw ix-xogħol fejn se jasal. Jien ma tantx naħdem hekk, kelli xi ftit ta' affarijiet żgħar li għamilthom hekk, imma mhix in-norma tiegħi. Normalment nippjana ħafna kif għadek kemm semmejt inti. Nippjana, nagħmel ħafna riċerka, notamenti, ġieli kollu notamenti biex ngħidlek wasdaqs kemm għandek kidba. Ir-riċerka tagħmel ħafna u tuża tikka mhux hekk minnha. Imma nħobb inkun naf x'se ngħid, nħobb inkun ċert minn dak li ħa ngħid. Imbagħad waqt il-proċess, okej, nibdel imbagħad. Mela tlaqna?